kienet tifla ħelwa ħafna. Obbedjenti, kienet tatna ħafna affarijiet. Aħna ngħidu mhix biżejjed għax kienet fil-prime of her life, fimt? Kien hemm ħafna esperjenzi li stajna ngawdu magħha u ħadu winna għal xejn b'xejn. 35 sena ilu intemmet ħesrem il-ħajja ta' ċkejkna Karen Grech. Hija kellha biss 15-il sena. Karen Grech kienet inqatlet kawża ta' splużjoni li seħħet minn pakket bomba li nbatet fid-dar tal-ġenituri tagħha f'San Ġwan nhar 28 ta' Diċembru ta' sena 1977. Karen kienet fetħet il-pakkett li kien indirizzat lill-missiera għaliex ħasbitu rigal. Il-miliet tal-1977 kien l-aħħar miliet għall-familja Grech. Il-miliet ma jeżistix għalina. Li jissa 28 ta' Diċembru fej irrid nkun għalija waħdi naħseb fuq Karen u fuq il-familja. Fl-1977 f'nofs kwistjoni industrijali bil-Gvern u l-Assoċjazzjoni Maltija tat-Tobba, il-professur Edwin Grech aċċetta li jirritorna lura Malta bħala konsulent u kap tad-Dipartiment tal-Ostetrija u l-Ġenekoloġija fl-Isptar Salluqa. Waqt Breakfast News fuq One, iċ-Chairman tal-Kummissjoni Karen Grech Anton Cremona tkellem dwar il-qtil ta' Karen Grech. Diffiċli mhux biss għall-professur, diffiċli ħafna kienet għall-omma. Omma ma tistax tinsa dik it-trauma, dik it-traċedja sal-lum, għaqas il-professur. Kienet speċjalment ma da jkunu ħadd minn uliedek. U tinsiex illi l-iżventurata kienet Karen, magħha kien hemm ħuha Kevin. Daw bdew ishom qed jiġġieldu bejniethom minn se jiftaħ il-pakkett. U nċertat fetħetu Karen, Kevin weġġa ftit, però Karen fidej missiera tiġi għall-isptar u spiċċat. U rridu niftakru wkoll x'naħseb jien illi l-ittra bomba ma kienx għal Karen, kienet għall-missiera. Anton Cremona qal kif minkejja li għaddew 35 sena sal-lum ġustizzja baqgħet ma saritx, bil-każ baqa' mhux solvut. L-aggressur għadu jiġu ma' saqaj. Dik il-biża, għax l-aggressor għadu ma nqabadx. Kemm kienet importanti? Ma saritx ġustizzja, dik il-problema, ma nafux minnu. Kemm kienet importanti taħseb id-deċiżjoni tal-qorti li tal-anqas ikkonfermat il-mottiv mediku politiku? Kienet importanti ħafna. Mhux il-kumpens importanti għax bil-kumpens ma ġabx it-tifla lura. F'Novembru 2010 il-primawla tal-Qorti Ċivili kienet sabet li d-delitt ta' Karen kien wieħed ta' natura mediko-politika u ordnat lill-familja tal-Professur Grech tingħata iktar minn 400,000 euro f'kumpens. Il-Gvern deċiżjoni tal-Kabinet kien appella minn din is-sentenza għaliex qal li d-delitt għadu mhux solvut. F'April tas-sena li għaddiet iżda l-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet l-appell imressaq mill-Gvern u konfermat is-sentenza li kienet tagħti l-Qorti Ċivili. Fl-istess jum li nbatet il-bomba lil Karen Grech, it-tabib Paul Katkuti Karwana, dak iż-żmien membru parlamentari Laburista, kien ukoll irċieva bil-posta pakkett bomba li iżda b'xorti tajba ma kienx ħa.